It-tnejn filgħodu bosta persuni nġabru fil-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta sabiex jagħtu l-aħħar tislima lill-kantant u mużiċist Godwin Lucas, illi miet fl-età ta' 63 sena matul il-jum tas-Sibt. Waqt il-funeral, Godwin Lucas ġie deskritt bħala bniedem umli u ta' qalb tajba dejjem bitbissima fuq fommu u lest biex jgħin lil ħadd ieħor. Matul l-omelija issemma kif wieħed mill-isbaħ rigali li ta' Alla lil bnedmin hija l-mużika, rigali Alla ta' lil Godwin u li jużah għal ġid tal-oħrajn. Dan fil-waqt li jissemmiet waħda mill-iktar siltiet popolari ta' Godwin Anja lil ibni, fejn kien spjegat li din is-silta tiddeskrivi l-ħajja tiegħu propju għaliex il-familja kienet importanti ħafna lih. Godwin Lucas ħalla impatt fuq ħafna nies għaliex kien kapaċi jgħix l-umanità bl-aqwa mod u ħafna kienu jieħdu gost fil-preżenza tiegħu għaliex kien iħalli fuqhom tbissima. U mhux biss iżviluppa t-talent tiegħu iżda nkoraġġixxa lil ħaddieħor jilħaq il-potenzjal tiegħu. Ħajja ta' mużika, żvilupp ta' talent u apprezzament ta' dan ir-rigal li Alla ta' lil Godwin u li jużah għal-ġid tal-oħrajn. Godwin Lucas li ġej minn familja ta' mużiċisti daħal fix-xena tal-mużika minn età żgħira kif ta' 16-il sena beda jdoq fin-night clubs. Matul is-snin ħadem ma' diversi mużiċisti u kompożituri Maltin fosthom June May, Filsien Brincat, Paul Abela, Charles Flores u Paul Giordamina. Huwa jibqa' magħruf għas-silta Anja lil ibni li huwa wkoll l-isem tal-ewwel album li ħareġ. Fl-1984 Godwin Lucas ħasem għall-ewwel darba fil-Malta Song Festival u rebaħ premju bil-kanzunetta Marriċ Ninsa. Fl-1987 rebaħ bosta festivals fosthom il-Malta Song Festival bil-kanzunetta Int, filwaqt li klassifika fit-tieni post fil-Festival Lanja tal-Poplu bil-kanzunetta San Niklaw. Fl-1995 reġa' kiseb it-tieni post fil-Malta Song Festival bil-kanzunetta Gżira ta' Mħabba u Jekk Tgħid Le. Fl-2010 huwa ħasem fil-Malta Eurosong flimkien ma' Eve Daly bil-kanzunetta The Best Years. Is-sena li għaddiet Godwin Lucas interpreta s-silta Anja lil ibni waqt il-festival Mużika Mużika flimkien ma' neputi tiegħu Mark Spiteri Lucas. Li qasmet il-wid ma li daq l-ewwel toq ta' nofs il-lejl. Godwin Lucas interpreta bosta kanzunetti fuq Net Television fost l-oħrajn waqt il-programm The Entertainers u matul is-snin huwa ħasem ukoll fil-konkors Kanzunetta Indipendenza. Tibżax mill-modi qatt jisbaġejni